Il-minuta tibda issa. Chris Polidano, riċerkatriċi. Chris, minn fejn bdew l-interessi tiegħek fuq il-lingwa u l-kultura Maltija? Bdew minn nanna Doris. Nanna Doris għandha kapaċità narrattiva tal-bliħ. Mill-istejjer li kienet tajli bħala tifla u għadha tajli sal-lum, nibtet dir ħaġa u l-interess qawwi li għandi għal kontenut arkivjali u l-kontenut kulturali u edukattiv. Mhix sens ta' preservazzjoni, jew ukoll sens ta' empatija. Kif torbod dawn l-interessi ma' xogħolok? Id-day job tiegħi huma ma' Festivals Malta bħala Communications Manager u ma' Magna Żmien li huwa arkivju diġitali. X'għandek għaddej bħalissa? Bħalissa qed naħdem fuq Ritmu Roots Festival li ser ikun bejn l-17 u l-25 ta' Mejju u dan jaqgħad dawn iż-żewġ dinjiet tiegħi bejn Magna Żmien u Festivals Malta huwa festival li jiċċelebra l-mużika tradizzjonali tal-Mediterran fosthom tagħna stess l-għana.